Fl-editorjal tal-Gazzetta de Malta Independent on Sunday ġie nnutat in-numru kbir ta' prosekuzzjonijiet li saru fl-aħħar ġimgħat, b'mod speċjali prosekuzzjonijiet marbutin ma' reati finanzjarji. Fil-fatt hawn ġie mfaħħar id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet tar-Reati Finanzjarji li qiegħed jitmexxi minn persuna kompetenti u d-Dipartiment għandu kull għodda neċessarja sabiex jagħmel xogħlu. Hawn intqal li n-numru ta' prosekuzzjonijiet li saru fl-aħħar ġimgħat huma xhieda tal-progress qawwi tal-Korp tal-Pulizija, speċjalment meta wieħed jara l-kumplessità ta' dawn il-każijiet li ftit minnhom imorru lura snin twal. Fl-editorjal issemmew iż-żewġ każijiet ġodda li nfetħu kontra l-allegat mandant tal-qtil ta' Tefni Caruana Galizja Jorgen Fenech, kif ukoll kontra l-Bank Pilatus u l-eks Kummissarju Ewropew Nazzjonalista John Dalli. Rigward il-każ ta' John Dalli, intqal li l-indikazzjonijiet juru li l-Pulizija kienu viċin ta' prosekuzzjoni, iżda sabu intħil politiku u ġew ordnati sabiex ma jmexxux bil-każ. Fil-fatt illum stess il-Gazzetta The Sunday Times żvelat li l-Prim Ministru ta' dak iż-żmien Lawrence Gonzi ma kienx approva li t-telefonati ta' Dalli jiġu segwiti li ma telefonati setgħu iwasslu għal aktar evidenza fil-każ ta' allegat tixħim. Hawn ġie nnutat ukoll il-fatt li qabel seħħew ir-riformi fil-Korp tal-Pulizija, il-Kummissarju kien jinħatar direttament mill-politiku li jagħti lok għall-abbużi li ma proċess issa huwa ferm aktar modern u demokratiku. L-editorjal għalaq billi faħħar lill-istess Kummissarju tal-Pulizija u ntqal li l-progress fil-Korp tal-Pulizija qiegħed isir.